illi nkomplu naħdmu biex nagħmlu mill-Partit Nazzjonalista dak il-vejikolu tal-bidla illi hemm bżonn f'dan il-pajjiż. Dan kien il-messaġġ illi wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt kollegament telefoniku fuq Net FM. Bernard Grech qallu wasal iż-żmien li jekk tassew irridu li pajjiżna jimxi l quddiem u l-Maltin ikollhom gvern li xirqilhom u politika tajba li tagħmel ġid lil pajjiżna, iż-żewġ partiti jridu jaħdmu flimkien għal ġid ta' pajjiżna. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jiġġedded u jilqa' aktar nies fih danu, nies li jridu jbidlu il-pajjiż hekk kif huwa d-dmir ta' kulħadd li flimkien naħdmu għal ġid ta' pajjiżna. Bernard Grech qal li Chris Perugin għamel għażla u ngħaqad mal-Partit Nazzjonalista, bniedem li telaq is-suċċess illi jagħmel għax iddeċieda u fehem li huwa għandu dmir li jagħmel id-differenza għal pajjiżna. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn lil kulħadd, huwa partit li jilqa' lil kulħadd, partit li jrid jaħdem sabiex flimkien niksbu lura d-dinjità li pajjiżna tant jixraqlu. Bernard Grech qal li nies bħal Censu Galli u Francis Dimek illum qed jifhmu li għandhom jagħmlu l-ispazju biex iktar nies jimlew funzjonijiet importanti fih dan il-Partit Nazzjonalista, iżda l-ħidma tagħhom xorta se tkompli. Għandek bidla illi qed tagħti l-opportunità biex aktar nies li ilhom jaħdmu fil-partit ikomplu jaħdmu, għandek bidla li qed tippermetti nies li jixtiequ jiġu lura, għandek ħidma li qed tippermetti nies illi qatt ma kienu parti mill-Partit Nazzjonalista u qegħdin jażlu li jiġu biex jgħinu lill-Partit Nazzjonalista, imma għandek ukoll nies kbar bħal Censu, bħal Francis u oħrajn li qegħdin jagħmlu l-ispazju biex waqt li jibqgħu jaħdmu xorta waħda iħallu rwoli importanti uffiċjali fil-partit lil dik il-ġenerazzjoni illi jekk Alla jrid illum u għada se tkun parti mill-bidla li għandu bżonn pajjiżna. Bernard Grech qal li fil-Parlament kien tkellem ċar li Robert Abela għandu bżonn għal ġid ta' Malta jiġħad il-legat ta' Joseph Muscat. Ma jistax ikun li nibqgħu fid-dell tal-aktar politiku korrott fid-dinja fl-2019. U dan mhux qed ngħidu jien, imma qed jgħidu min ivvota għalih minn madwar id-dinja. U allura, jekk dan mhuwiex se jagħmlu Robert Abela, ifisser li hu se jkun qiegħed jibqa' jiddefendi lil Joseph Muscat kif dejjem għamel, se jkun qiegħed jibqa' jgħid u jibgħat il-messaġġ illi huwa kuntent bil-ħażin kollu illi jagħmel Joseph Muscat u sħabu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li sal-lum Abela qatt ma kellux il-kuraġġ li jippubblika kopji ta' ċerti kuntratti importanti. Kull ġurnata li tgħaddi tfisser ġurnata oħra li Abela qed jibqa' fid-del ta' Joseph Muscat. Quddiem dan kollu Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jaħdem għall-interess ta' Malta. Aħna lkoll irridu naħdmu biex nerġgħu nġibu lura is-serenità, is-serħan tal-moħħ fid-djar tan-nies. Dwar is-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li din hija sitwazzjoni ta' dieqa li fi żmien fejn suppost kulħadd ikun qed jirilassa kulħadd jinsab inkwetat għax qed jolew in-numri. Bernard Grech qal li dan huwa nuqqas tal-gvern li l-ewwel ġab studenti u ħallihom jagħmlu li jridu u issa mar għal estrem ieħor u daħal fi kriżi nies oħra. Jekk żgur irridu nimxu l qudiem anki fil-kwistjoni tal-COVID, għandna bżonn gvern li jkollu paridejn sodi, li jkun jaf fejn irid jasal u qed jimxi fuq il-pariri tal-esperti u mhux joqgħod jesperimenta bis-saħħa u bil-ħajja tan-nies. Il-gvern irid ikun inqas arroganti, inqas superf, iktar umli u jrid jirrikonoxxi li kemm il-Partit Nazzjonalista kif ukoll l-esperti u koll l-imsieħba soċjali għandu bżonn jikkonsultom jekk irid li l-koll flimkien nelbu darba l dejjem din il-pandemija. Marija Franca Lanza, Net News.